Fi żmien dawn il-festi il-ħajja d-donna tieqaf imqara l-ftit jiem. Kulħadd mistenni jieħu nifs mill-ħajja maġla u turbulenti ta' kuljum, iżda din mhix ir-realtà għal kulħadd. Jaf jagħti il-każ li vittmi ta' vjolenza domestika ikunu kostretti qattaw aktar ħin fl-istess dar mal-aggressur tagħhom. Fil-fatt f'dawn iż-żminijiet il-każijiet ta' vjolenza domestika jiżdiedu. Dejjem nistennew li jkun hemm żieda ta' każijiet. Pereżempju bħalissa ħafna mix-shelters f'Malta għandna qed ngħidu xi 4-5 shelters bażikament li jiffukaw fuq domestic violence pjuttost huma mimlijin. Ġifieri mhux qed nitkellmu fuq l-eluf imma qed nitkellmu fuq qisu bejn wieħed u ieħor bejn 50 u 100 ruħ. Farrugia Bennett esprimiet li matul dan iż-żmien tal-miliet ikun hawn aktar festini fejn wieħed jabbuża jieħu grokk jew tnejn. Ikun hemm ċirkostanzi fejn ġiel intqajna ma' persuni li jitolbu l-għajnuna minħabba l-partner ikun ġid dar eżempju jew ġiet id-dar u kienet aggressiva u fejn forsi s-soltu jożżomm il-kontroll tal-imġiba tagħhom ma jirnexxilhomx. U allura mbagħad ikun hemm forsi dak qed ngħidu iktar anke l-vjolenza verbali u fiżika. Iżvelat ir-raġuni għal l-vjolenza domestika f'dawn iż-żminijiet tas-sena tirpilja u tolli rasa. Rajna wkoll li iktar ma' il-familji qattaw ħin flimkien kien hemm iktar ċirkostanzi fejn seta' kien hemm vjolenza domestika. Għaliex għax iktar ma nkunu ma' xulxin, iktar ovvjament jista' jkun jinqalgħu ċerta disgwiti u fejn ikun hemm ċirkostanzi ta' vjolenza domestika dinha mhix xi ħaġa li qisuha x'inqala argument imma ikun hemm kontroll u poter fuq minn partner għal ieħor. Fil-fatt il-manager fih dan l-Aġenzija Poċ spjegat magħna dawk is-sitwazzjonijiet fejn dan il-fenomenu jonqos. In-nisa li qed ifittxu l-għajnuna mhux biss l-għajnuna li xi ħadd jismagħhom imma li jitilqu mid-dar għaliex qed iħossuhom li mhumiex safe id-dar hija pjuttost iktar għolja forsi minn żminijiet oħrajn bħal pereżempju fil-bidu tal-iskola ninnotaw li jkun hemm naqa' ta' drop ta' requests għal shelter għaliex forsi l-ġenituri ma jkunux qed infittxu li ħarbtu taf kif l-ewwel ftit żmien tal-ġranet tal-iskola tat-tfal. Farrugia Bennett appellat lil kull min qed jgħaddi minn esperjenza ta' vjolenza domestika sabiex iċempel in-numru 179 jew saħansitra jista' jagħmel kuntatt mal-Aġenzija Poċ jew inkella l-Pulizija sabiex jingħataw l-għajnuna. Hi temmet tgħid li l-għajnuna mhux qiegħda hemm biss għall-vittmi ta' din il-pjaga soċjali. Aħna wkoll nipprovdu għajnuna għall-aggressuri. Allura messaġġ ieħor huwa li isma' jekk inti qed tagħmel eżami tal-kuxjenza u qed taraf li għandek imġiba li hija vjolenti lejn il-partner tiegħek tajjeb li wkoll titlob l-għajnuna qegħdin hawnhekk ukoll għalik.